Il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-pjazza ta' Raħal Ġdid miexi skont il-pjan oriġinali minkejja l-intoppi li kien hemm fil-bidu minħabba fdalijiet arkeoloġiċi li nstabu meta tħaffret it-triq. Ġimagħtejn ilu beda x-xogħol infrastrutturali f'nofs it-triq prinċipali, l-ewwel mit-tliet fażijiet tax-xogħol ewlenin fil-proġett. Fażi li mistennija titlesta sa' Ġunju biex imbagħad tinqala' u titlesta in-naħa l-oħra tat-triq. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli fakret kif biex ma jintilif żmien sakemm ħarġu l-permessi mill-awtorità tal-ippjanar saru xogħlijiet ambjentali, xogħlijiet fuq ġnien il-Mediterran u oħra ta' preparazzjoni. Ja saħqet li huwa l-pjan tal-Gvern il-riġenerazzjoni li saret fil-lokalità ta' Raħal Ġdid isseħħ f'lokalitajiet oħra madwar pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Kunsill Konsultattiv ta' Nofsinhar ta' Malta Silvio Parnis fakkar kif bil-kuntratt mogħti mill-Gvern li kuntrattur huwa marbut li lesti x-xogħlijiet sa' sena u 3 xhur minn meta jkun beda. Parnis saħaq li l-pjan kien infassal biex jinħoloq l-inqas inkonvenjent possibbli għal residenti, in-negozji u s-sewwieqa. Jidher li mixji mal-pjan jinħolqu ftit problemi bħal pereżempju meta konna qegħdin inħafru biex nagħmlu it-tunnel biex jgħaddu s-servizzi ħalli meta dan il-proġett ikun lest u jkun hemm xi problema fis-servizzi mhux nispiċċaw inkissru nerġgħu it-triq imma nkunu nistgħu ngħaddu minn dan it-tunnel u jkunu jistgħu jiġu rranġatu s-servizzi. Qegħdin naġlu kemm jista' jkun biex ma nkunux ta' inkonvenjent għal-komunità kummerċjali. Silvio Parnis qal li hu kuntent bil-fatt li l-biża li tinħoloq konġestjoni ta' traffiku fiż-żona arterjali qed tkun evitata u li għal dan il-għan saru l-arranġamenti meħtieġa fil-pjan sabiex it-triq fl-ebda mument ma tingħalaq kollha għat-traffiku.